Pjan minn wara dar ir-residenti lanqas biss konna ikkonsultati u l-Kunsill Laburista waqqa l-objection tiegħu. Dan hu biss wieħed mill-kummenti li dieru fuq il-medja soċjali wara li s-sit Malta Today ippubblikat artiklu li jitkellem dwar torri ta' aktar minn 12 solar li se jinbena fix-xajra. Il-kontroversja nqalat wara li l-maġġoranza tal-membri tal-Kunsill tal-Lokalità ivvutaw favur il-binja mingħajr ma saret konsultazzjoni mar-residenti. Il-proġett oriġinarjament kien propost biex ikollu 15 il-solar, iżda wara oġġezzjonijiet ġie revedut biex issa se jkollu qoli ta' madwar 12 solar. Għal xi raġuni wara li l-pjanti ġew reveduti, il-proġett tressaq b'urġenza kbira fil-Kunsill tax-Xajra għall-approvazzjoni. Kien hawn li Doris Borg, il-kunsulliera f'isem il-Partit Nazzjonalista, flimkien ma' membru ieħor tal-Kunsill f'isem il-Partit Laburista talbu li jsir konsultazzjoni ma' residenti qabel ma l-Kunsill jippronunzja ruħu favur il-proġett. Borg u l-membru ieħor qalu li filwaqt li qatt ma jistgħu jkunu kontra żvilupp, il-kunsulliera huma eletti mir-residenti li jappreżentawhom. U għal daqstant għandhom l-obbligu li jikkonsultawhom fuq proġett daqstant massiġ li żgur se jibdel il-ħajja tax-xajrin. Madankollu l-membri l-oħra oġġezzjonaw għal din il-proposta ta' konsultazzjoni u baqgħu għaddejjin bl-approvazzjoni tal-proġett. Dan l-iżvilupp se jkun qed jinkludi fih aktar minn 160 appartament u mistenni jżid il-popolazzjoni ċkejkna tax-xajra sa madwar 15%. Ħafna xajrin huma mħasba dwar l-impatt ta' żvilupp ta' din it-tip fuq dik l-infrastruttura ta' traffiku fost ħassib ieħor u jinsabu diżappuntati ferm li dawk li għandhom il-mandat mir-residenti biex jissalvagwardjaw l-interessi tax-xajrin qed jonqsu minn dmirhom u qed jaġixxu mingħajr ma jikkonsultaw mar-residenti tax-xajra.